Ftit mumenti wara tmiem il-partita bejn Verona u Inter, logħba li spiċċat fid-dro ta' 2-2 u logħba li kont qed nassisti għaliha ġewwa l-Inter Club Malta. Qabel xejn nistieden il-partitarji interisti biex jixxu dan il-ktieb li huwa ktieb li rigwarda s-sena indimentikabli tal-2010 li l-Inter kellna u li jista' jinxtaraf puntu mill-Inter Club Malta, wieħed miż-żewġ kodba illi l-Kumitat oġbu joħroġ u żewġ kodba li ċertament jistgħu jarrikkixxu l-librerija interista tagħkom il-partitarji nerazzurri illi segwu dawn il-video logs dejjem ovvjament għal iżid informazzjoni avviċinaw l-Inter Club Malta. Proset u grazzi ta' dan ix-xogħol verament interessanti illi il-klab oġbu jatina lilna l-membri sew ukoll lilkom il-partitarji interesti li joġobkom tixxu dan il-ktieb. Imma insomma, ejja morru l-attwalità. Verona 2 Inter 2. Naħseb nazzarda ngħid illi ir-riżultat tal-lum huwa riżultat ikolli ngħid ġust sa ċertu punt il għaliex il-Verona kellha l-ewwel taqsima, aħna konna kemm xejn aħjar fit-tieni waħda, iżda kull ma ħadna minn din il-logħba huwa punt wieħed. Nixtieq nibda billi ngħid żewġ noti ta' bilħaq pożittivi għal din id-darba li huma anzi ħansemmi nota waħda pożittiva. Alleluja, Kandreva għam il-mewt. Iva sawa smajtu, Kandreva għam il-mewt. Gowl u ix-xut li provoka l-autogol ta' Di Marco. Kif ukoll proset lil Gagliardini li kien strumentali biex ta' l-assist għal 2-1 li mbagħad minnu ġixxut ta' Kandreva li jipprovoka l-iżball u d-devizzjoni ta' Di Marco lejn ix-xibka. Biss nixtieq ukoll ngħid logħba tajba għal Alexis Sanchez illi naħseb kien ħaqqu vot ta' 6 għall-impenn, vot 6 ieħor għal Lukaku illi għamel li seta' imma fuq wara ma nafx x'inhu jiġri jiena. Lajna żewġ goals fej letteralment ħallejna l-plejers tal-Verona waħedhom ġiex goals li fl-opinjoni fqira li tiegħi setgħu ġew evitati. Dak il-gowl mill-ewwel ċumbum wara madwar 70 sekonda u mbagħad dak il-gowl ta' Miguel Veloso li permezz tiegħu il-Verona ħadulna punt. Jiena ħankun onest magħkom, jekk hemm ħaġa li verament qed iddejjaqni hija il-fatt illi l-Inter nilabu l-ewwel round tal-kampjonat tajjeb, namlu sa Jannar u mbagħad minn Jannar l-isfel naqbdu n-niżla. Din hija xi ħaġa li qed tirritani ħafna u tkompli tikkonferma l-bżonn illi il-plejers tagħna għandhom bżonn wara it-tim tagħna għandu bżonn plejers b'mentalità rebbieħa, mhux il-plejers li jistgħu biss jipplejsjawk f'post fiċ-Champions League jekk hemm il-darba ovvjament irridu li xi darba nerġgħu naraw l-Inter jollu tazza u huwa proprju fuq dan li fis-sajf il-padrino direttore Marotta irrid jaħdem anke wkoll fuq l-indikazzjonijiet li eventwalment jista' ma jtieħx Antonio Conte fuq is-suq ta' trasferimenti. Fil-fema tiegħi anke skurja llum Kandreva mhux postu mal-Inter, Gagliardini mhux postu mal-Inter, Valero naħseb li għadda żmienu. Imma insomma ħadna dan il-punt illi ġabna punt indaqs mal-Atalanta għalkemm naħseb li fil-fema tiegħi fl-aħħar mill-aħħar il-klassifika naħseb li se tispiċċa Atalanta t-tieni,
Tielet nemmen li nispiċċaw minkejja l-fatt li maħniex konsistenti għal sempliċi raġuni li l-Lazio qed naraw li ħadu daqqa l-isfel, ħadu free fall, ilhom ma ilhom ifallu żmien twil u ma naħsibx li għandhom dik ir-roża li tista' tiġġestixxi il-logħba kull 3 ijiem. Aħna maħniex konsistenti għax kieku nemmen nkunu. Dom għandu xtaqt tinsaqsi lill-coach. Għalfejn dal-bidliet tardivi? Issa għandna ċans nagħmlu 5 sostituzzjonijiet biex anke niġġestixxu l-plejers. Qed ninnuta f'kull logħba, nnutajnija mal-Bologna u anke nnutajnija puntu fil-logħba tal-lum. Naħseb illi l-bidliet għandhom isiru ftit qabel jiena. La hemm dik l-opportunità. Sfortunatament dan mhux il-każ il għaliex Conte qiegħed jagħmel dawn il-bidliet kif qed ngħidu tard u li fil-każ tal-lum forsi swew na 2 punti li setgħu jkunu importanti. Jiena f'dan l-istadju nemmen il-post fiċ-Champions League ħadnieh, mhux qed nimmaġina li r-Roma se jagħmlu r-rimonta ta' 13 punt fit-8 logħbiet. Nittama biss li dawn il-logħbiet però qed isservu biex naraw fejn żbaljajna ħalli meta niġu għall-Europa League f'Awwissu li ġej nkunu lesti u nkunu hemmhekk biex nilagħbu l-karti kollha tagħna, forsi navvanzaw kemm nistgħu f'din it-tazza u min jaf forsi nagħmlu l-miraklu illi nieħdu l-Europa League. Inkitbu fuq dan l-istazzjon ta' YouTube, klik għal iżjed kontenut ta' vlogs u kontenut kreativ l-instantella wkoll. Fejn jidħol dan l-istazzjon dan il-weekend ser ikollna diversi kontenuti rigwardanti il-Grand Prix ta' l-Isterja li hemm fil-Red Bull Ring fejn jidħol Formula 1. Kontenut ġurnalistiku inkitbu fuq l-paġna ta' Facebook ta' Antonello Sports Blog, klik jekk għadkom ma ktibtux. Fil-waqt illi għal kontenut ta' live gaming kif nimkien mal-gamers ta' Velocity Esports Racing inkitbu fuq l-istazzjon tagħna ta' Twitch, klik għal iżjed kontenut ta' dik ix-xorta nerġa' nfakkarkom fiż-żewġ kodba li l-Inter Club Malta ħarġu illi huwa dan l-Inter sena indimentikabli u ukoll għandu joħroġ ktieb ieħor illi l-klab ser ħabbar iżjed tard u li ankin ukoll ser nurikom. Kif tagħmlu dan kollu, għamlu li x'jafek tridu. Intom se taraw dan il-messaġġ dan il-video log skużawni. Filgħodu għal daqstant nixtieqilkom il-ġurnata tajba u anke wkoll minħabba l-fatt li huwa l-ġimgħa filgħodu il-weekend tajjeb. Ħodu ħsieb